Janet Barter riżenjat mill-kariga ta' assistent personali tal-Kap Nazzjonalista Adrian Delija. Sorsi fil-Partit Nazzjonalista qalu ma' One News li Barter se tkun l-assistenta personali taċ-Chairman Eżekuttiv tal-Midja tal-Partit Nazzjonalista Pierre Portelli. Janet Barter kienet persuna viċin ħafna tal-Kap Nazzjonalista Adrian Delija sa mill-bidu tal-kampanja li waslitu biex jinħatar kap. Delija ħaseb f'Barter sabiex tkun fost l-ewwel nies li nataw kariga fil-Partit Nazzjonalista. Madankollu Janet Barter damet f'din il-kariga 4 xhur biss. Sorsi fid-Dar Ċentrali qalu lil One News li Barter ħadet din id-deċiżjoni wara tbidla fl-atteġġjament ta' Delija mill-kampanja tmexxija l-kap. Is-sorsi tagħna qalu li l-maskra li libes fil-kampanja tmexxija waqgħet ftit ġranet biss wara li daħal fil-kariga ta' kap. Is-sorsi żiedu li n-nuqqas ta' preżenza ta' Adrian Delija fid-Dar Ċentrali kienet raġuni oħra li ġdejqet lil Barter, dan minħabba l-konfużjoni ta' min se jmexxi fin-nuqqas tiegħu. Żiedu jgħidu li fin-nuqqas tiegħu tirrenja l-pika bejn is-Segretarju Ġenerali Clyde Puli, iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Midja tal-Partit Nazzjonalista Pierre Portelli u d-Deputat Herman Schiavone li tlieta li huma jippretendu li tgħaddi tagħhom. Qalu li ftit ħin li jkun id-Dar Ċentrali, Adrian Delija jkun irrabjat u jispikkaw anki mumenti fejn ikun aggressiv u jitkellem b'ton li mhux denju ta' kap tal-oppożizzjoni. Ir-riżenja ta' Janet Barter issegwi riżenji oħrajn fost esponenti li appoġġjaw lil Adrian Delija. Intant lil portal one.com.mt żvela li Barter irriżenjat minn assistenta personali ta' Delija, Barter ħadet ritratt ma' Adrian Delija u tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Madankollu hija ma ċaħditx li rriżenjat minn assistenta personali ta' Delija. Apparti r-riżenja ta' Barter, One News jinsab infurmat ukoll li Nathaniel Muscat irreżenja mill-kariga ta' uffiċjal responsabbli mill-komunikazzjoni. Muscat kien beda l-kariga tiegħu fil-Partit Nazzjonalista taħt l-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil. Ġimagħtejn ilu David Bonello rreżenja mill-kariga ta' Direttur Informazzjoni, xarejn biss wara li daħal fil-kariga. Is-Sur Bonello kien ukoll persuna li appoġġja lil Adrian Delija sa mill-bidu, iżda jidher li ddejjaq ukoll bil-konfużjoni fil-Partit Nazzjonalista.